Flaqam għal-Kamra tal-Kummerċ, il-Prim-Ministru Roberta Bela saħaq lil ħaddi mandu jerfa' l-inqas piż kawża tal-impatt ekonomiku minħabba l-imxija tal-Koronavirus. Fil-waqt li appella r-responsabilità mill-industrija kummerċjali f'mument delikat fejn din is-sitwazzjoni laqtet lid-dinja kollha, il-Prim-Ministru qal li l-Gvern se jkun hemm biex jagħti l-għajnuna meħtieġa lill-industrija kummerċjali. Illi l-piż trid jiġi merfuħ mill-Gvern mil-min ħaddem l-inqas u jekk għandu jiġi merfuħ fil-verità mill-impjegat għaliex fil-impjegat partikolarment meta qed nitkellmu fuq il-faxxa żgħira tal-impjegati huma l-aktar persuni illi jiġu mill-quta negattivament. Dottora Bela rrimarka li l-Kamra tal-Kummerċ qed taħdem id fit mal-Gvern biex pajjiżna jilqa' l-impatt ekonomiku. Wara l-sibt li għadda l-Gvern ħabbar miżuri li qed jgħinu lin-negozji, Dottora Bela qal li bħalissa għaddejn aktar diskussjonijiet sabiex il-Gvern jenalizza liema setturi l-aktar li ntlaqtu negattiv sabiex il-Gvern inidi aktar miżuri ta' għajnuna għan-negozji u intraprizi. Il-Prim-Ministru għacċena fuq ir-responsabilità li għandu fuq spallejh il-Gvern u l-komunità kummerċjali. Ma nistgħux fl-istess waqt ngħidu li f'ġimgħa kulħadd isa' se jfalli. U ma naħdux din is-sitwazzjoni partikolari ta' saħħa qed nitkellmu fuq sitwazzjoni ta' saħħa fejn wieħed jipprova jaħsar miċ-ċirkostanza. Naħseb dan mhuwiex il-mument fejn wieħed għandu jikkapitalizza minn din is-sitwazzjoni, hija sitwazzjoni li ħatmet jieħu pjaċir biha. Min naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Wiereb ippreżenta lill-Prim-Ministru u lill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri dokument bi proposti ta' pjan ekonomiku. Bil-Prim-Ministru Roberta Bela jgħaddi messaġġ ta' kuraġġ lill-industrija kummerċjali. Ta' industrija li b'mod ġenerali f'dawn l-aħħar 5 snin qiegħ inkunu fattwali u realistiċi marret tajjeb ħafna. Fejn l-industrija b'mod ngħid assolut u b'mod ġenerali fil-pajjiż kollu fl-industriji differenti marret tajjeb ħafna. U hekk nieħdu pjaċir bħala gvern u determinazzjoni tagħna hija li fi tal-ġimgħat oħra nerġgħu back on track għas-sitwazzjoni normali kif kienet f'dawn. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.